Total ta' 60 fakruna faqsu 200 bejta tal-fkieren li instabet fl-14 ta' Lulju ta' din is-sena. Il-bejta tar-ramla tal-mixquqa. Il-bejta oriġinarjament instabet fajn tuffiħa, iżda kellha tiġi rilokata għar-ramla tal-mixquqa, peress li kienet viċin wisq tal-baħar u għalhekk friskju li tintilef. Biex bekk kellna l-ewwel bejta tal-fkieren illi faqset wara li kellha tiġi mmexxija. Il-bejta kellha total ta' 74 bajda, 60 faqsu u 25 minnhom għadhom ma ħarġux mill-bejta. 6 bejti toħra huma mistennija li jfaqsu fil-ġimgħat li ġejjin għal dan l-istaġun li fih inkiser ir-rekord. L-era flimkien ma' Nature Trust Malta ħeġġew lin-nies biex jeżerċitaw iktar prekawzjoni qrib il-bejtiet matul dan iż-żmien li huwa aktar sensittiv. Huma talbu wkoll biex jekk il-pubbliku jkun preżenti waqt li qed tfaqqas bejta ma jintuża l-ebda dawl u kemm jista' jkun ma jagħmlu storbju. Preżentament hemm bejti toħra tal-fkieren fir-Ramla l-Ħamra f'Għawdex, il-Ġnejna, il-Bajja ta' Għajn Tuffiħa u oħra fil-Bajja tal-Mixquqa. Bejta ta' fkieren tħalli impatt pożittiv fuq il-bajja li fiha tbit il-bejta għaliex in-nutrienti li ħallu warahom il-bajt u dawk il-fkieren li ma jfaqsux huma ta' benefiċċju għal veġitazzjoni tal-kosta. Barra minn hekk il-fkieren huma importanti ħafna għal ħajja fil-baħar hekk fkieren tat-tip leatherbacks jiklu ammont ta' bram. Madankollu l-bejtiet tal-fkieren huma vulnerabbli għall safar li jippruvaw jiklu l-bajt li jkunu għadhom ma faqsux. Għalhekk l-era ringrazzjat ukoll il-pubbliku u l-volontira għal kooperazzjoni u l-isforzi tagħhom matul dan l-istaġun.